Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa iddikjara illi mhux minnu li għalaq l-ases u li saħansitra kienu illi fetaħ l-ewwel assa wara 40 sena. Daw kienu kollha postijiet magħluqa qabel, illum qed nirrinnovaw u qed nużawhom Però għalqu wkoll oħrajn. veru xejn. Ħażebux, nispjegaw għalfejn għalet. Ħażebux hija tal-privat. Waqt li kien intervistat fuq Campus FM il-professur Andrew Azzopardi, Gaffa ftaħar illi kienu illi wara 40 sena fetaħ l-ewwel assa tal-Pulizija. Dan mingħajr ma semma l-20 ta' ases illi kien propju hu illi għalaq madwar Malta u Għawdex. Huwa naqas ukoll milli jindirizza dawk il-lokalitajiet illi m'għandhomx assa. Fosthom l-Isla, il-Fgura, Ħaltarxin, Ħalaxxa tal-Pjeta u anka l-Imġar fost l-oħrajn, fejn anka ammetta li xeħet lill-uffiċjali tal-Pulizija taħt it-tmexxija tiegħu f'container sakemm jirranġa xi ases mingħajr ma semma is-snin twal li l-assa tal-Pulizija tal-Imsida ilha magħluqa biex tiġi rinnovata. Dwar il-każ ta' Vitals u Stewart, Angelo Gaffa spjega illi id-deċiżjoni tal-arbitraġġ ma bidlet assolutament xejn fil-ħidma tal-Pulizija, brabta ma' dan il-każ għaliex hemm il-proċeduri għaddejjin fil-qorti. Dak l-arbitraġġ ma kienx arbitraġġ f'qasam fi framework ta' investigazzjoni kriminali. Ġiseb għaddej il-każ normali. Assolutament huwa indipendenti bħalma huwa indipendenti minn kwalunkwe deċiżjoni li ħadet il-qorti f'pajjiżna. Il-qorti ċivili. Ġvintkom se tibqgħu għaddejjin. Hemm proċeduri Hemm il-proċedura għaddejjin se jibqgħu għaddejjin. Madana kollu, Angelo Gaffa spjega illi attwalment huma il-fuq minn 2600 uffiċjali tal-Pulizija inkluż dawk pajżana. Dan fil-waqt li ddikjara li l-kriminalità f'Malta naqset.